Beluf ta' elementi pirotekniċi, it-torri tad-dawl għal sena oħra se jkun qed jiddomina l-wirja ta' lejliet il-festa ta' Santa Marija fl-Imqabba. Taħt il-qilla tax-xemx madwar 50 entużjast mill-laqda tan-nar Santa Marija Imqabba għaddejjin bil-preparamenti biex il-wirja tan-nar ta' din is-sena tkun aqwa minn tas-sena li għaddiet. Ix-xogħol tan-nar isir fuq perjodu ta' sena sħiħa iżda fl-għeliq propju pratikament ċar sħiħ nippreparaw ix-xogħol ta' reċċijiet, kanni, affarijiet oħra jinvolvu preċiżjoni kbira. Matul il-ġurnata n-nies jibdew jiżlu fis-seta filgħodu, jibqgħu għaddejjin sa tard bil-lejl ġifieri min ħarqu l-murtali u mbagħad nerġgħu nibdew l-istess proċess il-ġurnata ta' wara. Imma l-qofol tal-wirja ta' lejliet il-festa jkun bla dubju t-torri tad-dawl. Beluf ta' elementi pirotekniċi maħduma b'mod professjonali, it-torri se jkun strumentali fil-wirja tan-nar illi tkun tinkludi mhux biss spettaklu tradizzjonali iżda spettaklu oriġinali b'forom u diżinji innovattivi. Torri tad-dawl huwa element li waqqafni aħna propju hawnhekk ġewwa l-Imqabba fl-2011. Għandna rekord nazzjonali huwa ta' l-itwal ħarqa vertikali minnu u din is-sena komplejna nżidu l-effetti uniċi minn miegħu sabiex nagħtu dera isbaħ u iktar rinomata għal-festa tal-Imqabba. Imma l-laqda tan-nar Santa Marija Imqabba din is-sena hija aktar speċjali minn oħrajn minħabba żewġ anniversarji importanti. Il-75 anniversarju midħul tal-konvoj ta' Santa Marija u 10 snin minn meta fruma din laqda tan-nar rebħet kampjonat mondjali li fih kienu pparteċipaw numru kbir ta' kmamar barranin. U l-ħidma tal-entużjasti tan-nar tissokta minkejja x-xemx kifra u sħana qawwija bl-iskop li l-pubbliku jingħata l-aqwa spettaklu possibbli. Jekk għalajri Santa Marija żummedja fuq tan-nar kollha jmur kollox xif mixtieq nkunu ferħanin ħafna għaliex dak li tkun ilek tipprepara kemm manwalment u kemm ġifieri fiżikalment tkun qed tiċċelebra ġifieri s-suċċess tiegħu. Mario Frendo għal Net News mill-Imqabba.